J. Packer, awtur evangeliku magħruf ħafna, jgħid hekk. Għal xiex aħna magħmulin u jwieġeb biex insiru nafu l-Alla. Liema skop imissu ikolli f'ħajti li nkun naf lill-Alla. X'inhi l-ħajja eterna li Ġesu jagħtina? Li nkunu nafu l-Alla. Liema hi l-aħjar ħaġa fil-ħajja li tkun taf l-Alla. Liema ħaġa fil-bniedem tagħti lill-Alla l-ikbar pjaċir li nkunu nafuh. Dan huwa l-ideal għalina l-koll, għal kull min jissejjaħ bniedem, Alla ħalaqna biex narfuh. U frattant nafu li dan l-ideal mhuwiex jintlaħaq. Għaliex bħala razza umana l-koll kemm aħna ikkommettejna apostasija f'Adam il-missierna, tajjeb, meta waqa' Adam waqajna miegħu. U allura Alla issa jinsab din l-intrapriża biex jirrikjama poplu għalih innifsu, poplu li huwa ħabb mill-eternità. Alla jafna bisimna u jridna illi ingawdu lilu u l-mħabba tiegħu murija fi Kristu Ġesu. Niftakar żmien meta bħal Freddie Mercury stajt inkanta Empty Spaces, What Are We Living For? Ta' żagħżugħ li kont ma kellix idea għal xiex kont qed ngħix. U kont naħseb anke meta kont għadni adolescenti kelli moħħ li ħobb jaħseb ħafna u jirrifletti. U din mistoqsija anke minn ħafna snin qabel ġietni f'moħħi. Imma għaliex qed ngħix, għaliex qed neżisti. Freddie Mercury kanta u tisma' d-diska tiegħu tniktek. Għaliex dik lajta jistgħu jesprimuha ħafna u ħafna nies oħra. Ma nafux għal xiex qegħdin ngħixu. Frattant Alla jagħtina mhux bis-sens ta' direzzjoni, ma jagħtina mill-bontà, mill-lotja ġeneruża tiegħu murja fi Kristu Ġesu. Għaliex qabel ma aħna dorna lejn Alla bindiema fil-qalb, konna ħajjin bioloġikament, konna ħajjin bħal ħaddieħor. Ħaj bħalma huwa ħaj kelb jew qattus għax tieħu nnifs. Però spiritualment, u dil-Bibja tafas ħafna fuqha, spiritualment aħna konna mejtin. Spiritualment konna maqtuwejn mill-ħajja tal-Alla. Pawlu lill-Efesin, pereżempju, jgħidilhom illi il-ġentili u ċoħ in-nies mitlufa għandhom moħħhom imdallam u jinsabu imbedin mill-ħajja tal-Alla. Minħabba l-ignoranza li qiegħda fihom, appunt il-mistoqsija għalfejn qed ngħix, għalfejn neżisti, mhumiex kapaċi iwiġbuha dik il-mistoqsija bl-erf nattiv tagħhom, allura huma ignoranti kif ukoll bl-ebusija ta' qalbhom. Il-bniedem illi finalment jaf, anke niftakar kont hemm żmien mur l-evening classes u nirrotorna d-dar ħabib tiegħi li kien joqgħod qrib tagħna. U konna nieqfu nitkellmu. U niftakarni ngħidu ma possibbli Alla jeżisti, ma mbagħad jiena nnifsi kont ngħidlu ma ħares lill-kwiekeb, min għamilhom dak il-kwiekeb. Jiġifieri għalkemm kont ignorant u qiebes fil-qalb tiegħi anke bħala teenager, xorta waħda kelli dik l-intuizzjoni, dik il-sentiment illi iva hemm Alla. U frattant niġu fid-dinja maqtuwejn minnu, mejtin fit-trasgressjonijiet u fil-ħtijiet tagħna. Id-dnub mhux ċajta, id-dnub joqtol. Id-dnub finalment iħallas il-paga tiegħu, għandu s-salarju tiegħu. U dak is-salarju huwa il-mewt. Jifirdek minn Alla. Maħluqin għal Alla u d-dnub jaqtana, jiddivorzjana minn Alla. Aktar kmieni fl-istess epistola Pawlu jgħid li Alla lilkom tagħkom il-ħajja intom li kontu mejtin fil-ħtijiet u fid-dnubiet.
konna nagħmlu skont il-passjoni tagħna, maħkumin mit-tirannija tax-xitan, tajb, mejjed, mhux kif jaħsbu ħafna moribond jew dajef jew debboli, jew kull m'għandek bżonn tikkajnuna, puxjatura biex tasal fejn għandek tasal. Mejjed, u ċoja mingħajr tama. Aħna mhux għajnuna għandna bżonn imma reżurrezzjoni. Għawmien minn mewt spiritwali. U dan huwa l-iskop il-għala Ġesu ġie f'din id-dinja. Jiena ġejt biex intom ikolkom il-ħajja. U ħajja aktar bil-kotra, ħajja investita għas-sal ta' smutu. Mhux biss li salvana, mhux biss li jagħmilna ħajjin għal Alla, li kapaċi nirrispondu għal Alla, li kapaċi nirreaġixxu għal namur, għall imħabba tal-Alla lejna, imma li attwalment inkunu ukoll utli għas-saltna tiegħu. Meta wieħed qatt m'għandux il-ħajja eterna allura ifisser li dan huwa mingħajr Alla, jista' jitkellem ħafna dwar Alla, jkun reliġjuż u forsi ukoll ikun kiteb xi kotba jew xi teżijiet reliġjużi, però huwa mingħajr Alla, huwa mingħajr tama, huwa wkoll jinsab barra mill-patt li Alla għamel ma' niesu. Għaliex qed ngħid hekk. Ftakru meta Pawlu mar f'Efesu, belt prinċipali tal-Imperu Ruman fi żmienu. Qabel ma mar f'Efesu, il-belt kienet mogħtija għall-idolatrija, kienet belt li kellha viżibilju tal-lat pagani. U l-poplu kollu kien f'dik il-qagħda patetika ta' telfien. Pawlu mar għatta ħafna xhur f'Efesu, xandrilhom l-Evanġelju, imbagħad ħafna snin wara għall-aħħar ta' ħajtu kitbilhom litra appuntu lill-Efesi. U jgħidilhom għalhekk ftakru. Pawlu qed jgħidilhom ħanmexxu għax il-memorja lura fis-snin. Ftakru illi fl-modi intom kontu ġentili fil-ġisem, kontu imsejħin mhux ċirkonċiżi minn dawk li huma msejħin ċirkonċiżi fil-ġisem bejt il-bniedem, ftakru f'dak iż-żmien, u ċe qabel ma jien ġejt għandkom ppretkajtilkom il-Vanġelu, li intom kontu mingħajr Kristu, billi kontu barra mill-poplu ta' Iżrael, barranin għal pattijiet tal-weda, mingħajr tama u mingħajr Alla f'din id-dinja. Din l-idea stramba tiġri fil-kulturi ta' moħna, illi Alla isalva xorta waħda lin-nies avolja ma jkunu semaw il-Vanġelu għax ikunu għamlu l-almu tagħhom. Dik hija idea tant insidjuża u tant fatali illi jeħtieġ illi neradikawha kompletament. Il-Bibja tagħmilha ċara. Il-mingħajr jekk aħna ma nilqgħux l-Evanġelju, jekk aħna ma nirrispondux għal din manifestazzjoni tal-mħabba tal-Alla, murija fi Kristu Ġesu, moti għalina fuq il-Kalvarju, mitfun u xoxtat minn bellimwiet għal ġustifikazzjoni tagħna, ċoħe biex Alla jiddikjarana ġusti darba għal dejjem qudiemu bil-mertu ta' Ibnu Ġesu Kristu, m'hemmx tama għal bniedem. M'hemmx tama. Pawli jgħidulhom mimmissa fi Kristu Ġesu, intom li darba kontu il-bot ħafna. Ara ma naħsbux il-bniedem għax jidher ċivilment edukat minn barra kapaċi salva bil-prestazzjoni tiegħu, bl-eżerċizzi reliġjużi tiegħu. Pawli jgħidu intom kontu il-bot ħafna. Missa sirtu qrib bid-dem ta' Kristu. Il-Bibja tippreżentalna salvataġġ wieħed, però salvataġġ effettiv. U allura iva, il-ħajja eterna hija lotja tal-Alla. Mhix xi ħaġa li aħna niksbu għalina nfusna, nimmeritaw għalina nfusna, imma hija ħajja spiritwali li jagħti Alla Trinità. Hija għotja b'xejn skont ir-rikkezzi tal-grazzja divina. Il-grazzja hija favur. Huwa Alla li qed ifittex il-bniedem, huwa Alla li qiegħed isejjaħlu, huwa Alla li jsibu, huwa Alla li jiġbru fis-saltna tiegħu, huwa Alla li wassalna sal-glorifikazzjoni tagħhom.
l-iskrittura fil-Ġwanni 3 vers 36 jgħidilna ċaru tont mingħajr tidwima l-lewża. Ma tistax tkun aktar sempliċi minn hekk. Dak li jemmen fl-iben għandu l-ħajja eterna. Imma min ma jemmenx fl-iben ma jarax il-ħajja. Imma l-għada b'Alla, l-avversità tal-la kontri maħabba dnub tibqa tammar fuq. Tibqa tammar fuq b'talu mod manjera li mal-mewt daka jieħu il-kastik li huwa dovut lilu, u ċoja il-kastik fl-infern. Allora, il-ħajja eterna hija qotja minant Alla. Ja, l-qotja tal-missier ġagbu per eżempju fl-ittra tiegħu kapitlu 1 vers 17 jgħidilna illi kull qotja tajba. Mhux biss il-ħajja eterna ma kwalunkwe qotja tajba oħra u kull qotja perfetta ġejja mill-loli nieżla mingħand il-missier tad-dwal bir-rieda tiegħu welidna bil-kelma tal-verità. Bir-rieda tiegħu għax ried u welidna bil-kelma tal-verità sabiex inkunu qisna l-ewwel frott tal-ħlejja tiegħu. Alla, grazzi għal ħnina il-miżerikordja li juri magħna l-bnedmin li qed jiġbor poplu għalih kif billi jagħtina il-ħajja tiegħu. Hija wkoll lotja ta' Kristu. Ta' Kristu ibnu. Kristu bis-saħħa tas-sakrifiċċju tiegħu jagħtina il-ħajja tiegħu fina. Pawlu jgħid jiena msallab ma' Kristu ma dak jien ngħix mhux jien u Kristu jgħix fiha. Il-ħajja eterna hija l-unjoni tagħna ma' Kristu, id-dielja l-vera, imwaħlin miegħu, imġonġijin miegħu sabiex ingawdu l-ħajja tiegħu fina. Fi-Ġwanna 5 vers 21 għadna kif rajnija. Bħalma l-missier qajjem il-mejtin u jagħtihom il-ħajja hekk ukoll l-iben jagħti l-ħajja. Lil min irid. Lil min irid. Id-deċiżjoni finali mhijiex fidejja. Kieku hija fidejja, jiena nibqa' sejjer fl-ebusija ta' moħħi, vera jew le? Fl-injoranza tiegħi. Ir-rieda tiegħi hija kaptivata għad-dnub li jien nitaxxa bih b'mod naturali nitaxxa bih. U allura ma tistax tkun kwistjoni li jien irid niddeċiedi. Ġesu jgħid il-liben jagħti l-ħajja lil min irid. U hawn mesna nollu ħalleluja kbira lil Alla għaliex hija r-rieda tiegħu hija r-rieda tajba tiegħu illi tiddeċidi d-destin tiegħu. U jekk forsi ma nifhmuhiex hawnhekk, l-istess mod fi Ġwanni 17 meta Ġesu beda jitlob lill-missier, Ġesu jgħidlu inti tajtu lill-liben, tajtu l-awtorità fuq kull bniedem. Immaġinaw. Hija awtorità universali fuq l-umanità kollha fuqek u fuqi. Tajtu s-seta fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja eterna il-daw kollha li tajtu. Taraw mela, ir-rieda tal-liben hija konformi taqbel perfettament mir-rieda tal-missier. Il-missier għandu poplu illi bħalissa hu mitluf però qed jiġbru kif billi jagħtih il-ħajja. Billi jagħtina l-ħajja. Il-ħajja li hija mwassla lilna finalment bħala qotja tal-Ispiritu Santu. Pawlu jgħid li aħna imġeddin mill-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu li ħan nistqarruh bħala l-Ispiritu tal-ħajja. L-Ispiritu tal-ħajja, l-Ispiritu li wellidna mill-ġdid. Minn mewt spirituali jagħtina l-kapaċità illi nirrispondu għal Alla. U allura rridu ngħidu illi l-ħajja eterna nipposseduha, ġifieri jiena nista' ngħid jien għandi l-ħajja eterna meta u biss meta nemmen f'Ġesu Kristu. Kif preżentat fl-Evanġelju, kif ippritkat mill-apostli tiegħu. Irasek sempliċi. Aqra wieħed mill-Vanġeli. Uli hu Matteo, Mark, Luqa, Ġwanni. U hemmhekk għandek l-istorja ta' Ġesu. Il-Vanġelu huwa l-istorja dwaru. Meta aħna impoġġu l-fiduċja tagħna fih u mhux fina nfusna u mhux f'ħadd ieħor imma fih esklusivament, hemmhekk nirċievu il-ħajja eterna. Alla jagħmilna ħajjina għalih. Ukoll meta konna mejtin fid-dnubiet jgħid l-Apostlu Pawlu. Alla tagħna il-ħajja
flimkien ma' Kristu. Bil-grazzja intom salvati. Din hija l-inizjattiva tal-Alla. U aktar qudiem jagħmilha aktar ċara. Intom salvati bil-grazzja permezz tal-fidi. Fidi f'min? ċertament mhux fija nnifsi, ċertament mhux fi bnedmin bħali. Illi jinsabu fl-istess baħar bħali. Imma hija fidi f'liben omnipotenti. Illi maħabba fija sar fqir bil-faqar tiegħu aħna nsiru sinjuri. Iva, ħadd ma jmur il-ġenna jekk ma nemnux, jekk aħna ma nitalmux niddependu fuq Sidna Ġesu Kristu. U appena tingħatalna din il-ħajja eterna, bħala fidili, bħala nies li nafdaw fi Kristu, ngħaddu minn reżurrezzjoni spiritwali. Ir-ruħ tagħna minn mejta ssir ħajja. Minn mejta ssir ħajja. Pawlu fil-Kolossin 3 jgħid, la darba mela qomtu ma' Kristu fiċ-ċirwex ta' fuq. Qomna ma' Kristu kif? Bil-fidi, bl-eżerċizzju tal-fidi, li bilħaq ukoll hija lotja tal-Alla. Aħna naslu biex nemnu il-għalix Alla huwa dak li jiftilna għajnejna, Alla huwa dak li jagħtina il-fema, Alla huwa dak li dawwar il-ħarsa tagħna lejn ibnu Ġesu Kristu sabiex naraw fih il-soluzzjoni għal għada miżerabbli tagħna. Issa ninsabu ħajjin għal Alla. Meta ngħidu min għandu il-ħajja eterna, ifisser li da sar jaf lill-Alla. Jara fil-Alla. Hawnhekk jintlaħaq l-ideal li dwaru tkellem J.I. Packer. Għali xaħna magħmulin biex insiru nafu l-Alla. Li ma skop messu jkolli f'ħajti biex inkun naf l-Alla. Il-ħajja eterna hija din jgħid Ġesu fi Ġwanni 17 vers 3. Din hija l-ħajja ta' dejjem. Illi jar ikunu jafu lilek. Alla waħdek veru u l-Ġesu Kristu illi inti bat. Ikollok il-ħajja jfisser taf l-Alla. Taf l-Alla, tara fil-Alla, ifisser illi inti ħaj għalih. Hija l-ħajja divina, hija l-ħajja tal-Alla imħawla fija illi jien fija nnifsi jiena midneb, però bid-differenza li midneb li jemmen l-Evanġelju. Għalhekk Luteru kien ħobb jgħid illi aħna simul justus et peccator. Aħna ġusti u midinbin fl-istess ħin. Ġusti fi Kristu, midneb fija nnifsi. Hija il-ħajja fl-ola kwalità tagħha. Fl-ola kwalità tagħha. Nemusa hija ħajja. Kelb u aktar ħaj minn naħseb jiena forsi jgħix aktar taf kif. U bniedem huwa għandu ħajja aħjar minn ta' kelb vera, għalkemm hawn min jgħid li għandu ħajja ta' kelb. Għax ikun tant pessimist, jridu narfu dal-lotji tal-Alla. Kull fejn hemm il-ħajja, Alla huwa l-awtur tagħha. L-ola tip ta' ħajja, mhux sempliċement eżistenza ta' li tibqa' li nibqgħu neżistu wara l-mewt, that's a given. That's a given. Imma li inti tibqa' teżisti wara l-mewt fl-infern, il-Bibja mhux tal-li tgħid hija t-tieni mewt dik. It-tieni mewt teżisti. Konxju qed tħoss qed bagħti. Ma dik hija ħajja le. L-ola tip ta' ħajja hija li nkunu nħafu lill-Alla. L-ola tip ta' ħajja meta aħna nesperjenzjaw il-grazzja divina. Kontrast tal-ħajja fiżika. Ħajja fiżika hija wkoll qotja minn Alla, però hija ħajja illi qatt tispiċċa. Ħajja mortali, morte, mewt. Xi darba dil-ħajja qatt tikkrolla. Hija distruttibbli, però il-ħajja ta' dejjem hija indistruttibbli u irreversibbli. Ma tinqered qatt u għalhekk nemmnu aħna illi la darba Alla jagħtina ħajja ta' dejjem ma nistgħux nintilfu. Ma nistgħux nintilfu. Għax hija ħajja illi sservi għall-eternità. Hija ħajja irreversibbli. Alla ma jiġix jieħodilek lura. L-iskrittura tagħmilha ċara fir-Ruman 11, lotjiet tal-Alla u s-sejħa tal-Alla ma jittieħdux lura. Ma jittieħdux lura. Għalfejn għandu jħodhom lura Alla jekk is-salvazzjoni tiegħu mill-bidu sa tmiem hija lotja tal-grazzja tiegħu. U ma tiddependi xejn fuq kif inġibu ruħna. Araw kif jitkellem l-Apostlu Pawlu fit-2 Timotju, kapitlu 1 vers 8, fejn qed iħeġġeġ il-Timotju u jgħidlu tistħix mela tagħti xhieda l-sidna lanqas minni priġunier tiegħu, imma ħusem
mid-batija tal-Evanġelu skont il-qawwa tal-Alla li salvana, huwa Alla li salvana. U sejħilna b'sejħa qaddisa, mhux skont l-opri tagħna, mhux għax li inti għamilt aktar ma' ħadd ieħor, li inti kont il-krema tas-soċjetà, la xejn. Mhux minħabba l-opri tagħna, imma skont l-għan tiegħu. Alla għandu skop illi jimmanifika u jigglorifika l-isem qaddis tiegħu. Bina. Skont il-għan tiegħu u l-grazzja tiegħu li kienet mogħtija lilna fi Kristu Ġesu. Isema' għadin, qabel ma nħolqot id-dinja. Tant ma tiddependix minna, illi qabel ma Alla beda jgħid ħajkun id-dawl, qabel ma ħalaq is-smewiet u l-art, diġà konna f'qalbu. U issa hija manifestata din il-ħajja issa deret bid-dera tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu li eret il-mewt tagħmilha ineffettiva, fiżikament ngħaddu minna, però Ġesu jgħid min jemmen fija ma jduqqat il-mewt, fis-sens li l-mewt ma tagħmlilna ebda ħsara, ebda inġurja. Ġesu dawwal eret il-mewt u dawwal il-ħajja u l-immortalità permezz tal-Evanġelju. Fuq hekk qegħdin nitkellmu, l-Evanġelju li preżentalna din lotja tremenda tal-ħajja eterna. Huma biss dawk in-nies li huma fi Kristu, li huma fl-għaqda miegħu. Kif? Permezz tal-fidi. Dawk li jafdaw fih. Dawn jirċievu il-ħajja dejjema u allura ma jintilfu qatt. Ma jintilfu qatt. La darba Alla jirbaħna għal innifsu, Alla li sejħilna kapaċi wkoll iżomna, kapaċi jippreservana, kapaċi jħarisna mid-denni, mill-ħsara, mill-malinjità tax-xitan. Ġwanni 6 vers 40 Ġesu jgħid li din hija rrieda ta' dak li batni l-missier ġifieri. Din hija rrieda tiegħu. Illi kull min jara li ben u jemmen fih. Fiżikament ma rajniex Ġesu. Xorta narawh fil-paġna tal-Iskrittura, vera? Kull min jara li ben u jemmen fih għandu l-ħajja eterna u jien inqajmu fl-aħħar jum. Min issa għandna l-ħajja eterna u Ġesu qed jaċċertana illi għad inqajmu fl-aħħar jum. Il-ħidma ta' Ġesu bħala Salvatur hija suċċessun. Suċċessun jibda billi għamilna ħajjina l-Alla u jispiċċa billi jeleb il-mewt, diġà jeleb il-mewt għalina. U allura darba aħna fih, aħna wkoll għad inqumu fl-aħħar jum magħrufin minn Alla. Fl-istess diskors Ġesu jkompli jgħid, tassew ngħidilkom, min jemmen fija għandu l-ħajja eterna. Il-Bibja trid taċċertana li jekk aħna dorna lejn Ġesu Kristu u qegħdin ħarsu lejh u qegħdin nafdaw fih, għandna l-ħajja eterna. Aktar quddiem jgħid min jiekol ġismu jixrob demmi mod ieħor kif jgħid afdaw fija, ma nistawx ngħixu fiżikament mingħajr ma niklu, mingħajr ma nixorbu, vera? Vera u le, ma nistawx. Wara Ġesu qed juża din l-analoġija li tiftijem faċilment. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja eterna u jiena nqajmu fl-aħħar jum. Bħalma aħna niklu l-ħobs u nixorbu l-ilma biex ngħixu. U aktar minn hekk. Hekk ukoll għandna bżonn niklu mill-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Dak is-sakrifiċċju li seħħ fuq il-Kalvarju qed inħares f'dik id-direzzjoni u ngħid dak seħħ għalija. Dak seħħ għalija t-batijiet ta' Kristu kull maħabba fija biex jirbaħni għalih innifsu u jirbaħni għal dejjem għalih innifsu. Fi-Ġwanni 10 meta Ġesu tkellem dwar nnifsu bħala raj li jmut minn flok in-naċ. Ġesu jgħid, jien huwa l-bieb, jekk wieħed jidħol minni salva u jidħol joħroġ u jsib il-mera, il-ħallil ma jiġix li biex jisraq u joqtol u jeqret. Ir-reliġjunijiet kollha tad-dinja fid-diversità tagħhom joqtluk huma kollha imposturi, huma kollha folots, huma kollha valenu għar-ruħ. Għaliex għax qed jgħidlek tejjeb lek innifsek, ipprova għamel xi ħaġa oħra, xi ħaġa iżjed. Ma tistax int mejjed spiritwalment. Jiena ġejt għalhekk Ġesu jgħid jiena ġejt biex intom ikolkom il-ħajja u ħajja aktar bil-kotra. Fl-istess kuntest Ġesu mbagħad kompli jgħid in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. U jiena tihom il-ħajja eterna u ma jintilfu qatt.
ma jintilfu qatt. U lanqas ebda bniedem ma jaħtafhom li min idi, missier li tahom li huwa aqwa minn kulħadd. Allura suprem fuq kollox ir-rida tiegħu hija bonfatt. Missier li tahom li huwa aqwa minn kulħadd u ebda bniedem ma jista' jaħtafhom min id missieri. Ġesu fi qbil mal-missier u mal-Ispiritu Santu għandhom dan lan u ċoe li salvaw il-dawk in-nies maħturin għal ħajja. Is-salvazzjoni hija l-emil talla, anke Ġona fżaq il-ħuta għal propjament dal-kliem. Is-salvazzjoni hija minant il-munej. U allura rridu ngħidu wkoll illi l-ħajja ta' dejjem tant hija rikka illi hemm ukoll aspett futur tagħha. Il-Kristjan diġà għandu l-ħajja ta' dejjem. Però Bibja tgħid ukoll b'mod kurjuż illi għad ikollna l-ħajja ta' dejjem. Differenza tagħmel. Hemm aspett futur, pereżempju Ġesu wara ddeskriva il-ġudizzju finali naċu l-mos tajjeb u dawn marru fil-kastik ta' dejjem, però il-ġusti imorru fil-ħajja ta' dejjem. Jitlu fil-ħajja ta' dejjem. Anke fil-Luqa 18 vers 30 jgħidilna li kull min ħalla d-dar jew ġenituri jew aħwa dan huwa s-sakrifiċċju li aħna bil-ferħ irroddu lill-mulej għal għattiba tiegħu. Dawna però jirċievu wisq iżjed f'dan iż-żmien u fi-żmien li ġej jirċievu l-ħajja eterna. Skużi, mela m'għandniex ħajja eterna bħalissa għandna. Però hawn qed jgħid l-aspett futur tal-ħajja eterna u ċe meta aħna niddaħlu fil-wirt etern talla. Għanna diġà l-ħajja, per din l-ħajja għada mhijiex iffjorita, għada mhijiex espressa fil-milja kollha tagħha, fil-fullness kollha tagħha. Dik hija l-tama tagħna meta naslu fil-ġenna. Għalhekk l-Apostol Ġwanni jgħid illi din hija l-weda illi hu wedna, il-ħajja eterna. E kif aħna nibqgħu fi Kristu, e kif aħna ngħixu bih u miegħu u għalih, Alla jwedna il-ħajja eterna u ċo li iwassalna fil-possediment sħiħ tal-wirt tiegħu. Mela, bħala Kristjan jien diġà nippossedija, imma għad ukoll nidħol fi grad ola tal-ħajja eterna. Meta Alla tant jikkonferma li rrida tiegħi illi ma nkunx nistgħu qas nkun irrid li nidneb qatt. Dik hija ħajja flola kwalità tagħha. Frattan Ġesu jgħid li min issa tassew ngħidilkom min jemmen fliben, min jisma' kelmti, u jemmen f'dak li bagħtni għandu l-ħajja eterna. U ma jiġix għal kundanna, iżda jkun għadda mill-mewt għal-ħajja. Wow, x'diskors panorama għandna miftuħa qudiemna, vera? U affarijiet kruċjali, affarijiet importantissimi. Jekk dak li qal Ġesu Kristu huwa minnu, u ma għandi ebda dubju li hu minnu. U allura meta jitkellem dwar il-ħajja eterna illi nirċevuha biss min għandu bil-fidi tagħna fih. Allura x'inhi din illi n-nies illi jisimgħu din il-bxara tajba, għax hija aħbar mill-aqwa di. Ma jistax kun hemm aħbar aħjar minn hekk. X'in in-nies qishom ma jimpurtomx u ma jridux. L-awtur antik Thomas à Kempis li kiteb L-Imitazzjoni ta' Kristu, tip sabiħ ħafna. Thomas à Kempis jgħid għal premju ċkejken wieħed kapaċi jsir bieżel u jitlaq fuq vjaġġ twil u perikolus, mentri għal ħajja eterna, ħafna bil-kemm jagħmlu l-ewwel pass. U vera laqat il-musmar fuq rasu x'vera. Imma kif għaliex? Pawl qal minħabba l-injoranza li fihom u l-ebusija ta' qalbhom. Ġwanni jitkellem b'mod aktar forsi sempliċi fejn jgħid illi id-dawl ġie fid-dinja
U l-bnedmin ħabbew id-dlam aktarx mid-dawl. Imma għaliex? Għaliex? Aħna għeddu pjaċir bid-dawl. Id-dlam bezzana jgħamilna skonfortabli, ma tafx xem fuqek, madwarek. Rridu d-dawl. Id-dawl jgħat il-ħajja. U għafat li minna xemx ma nistawx neħxu. Rridu d-dawl. Għaliex il-bnedmin ħabbew id-dlam aktarx mid-dawl? Ġwanni jgħatina risposta. Għax l-emel taħħom kienu ħżiena. Mhuwiex tort ta' Alla illi n-nies jibqgħu fl-inkredulità, jibqgħu mwebsin kontriħ. It-tort huwa kollu tagħna. Imwebsin kontra Alla. Frattant Alla ċertament qiegħed jiġbor il-dawk illi huma tiegħu u li sejħilhom il-poplu tiegħu. L-Anġlu qal lil Giuseppe semmih Ġesu. it-tarbija li għati kolkom. Semmi Ġesu għaxu għati salva l-poplu tijaw minnu bietom. Ma nistax nikkonkludi dal-messaġġ mingħajr ma insemmi xi ħaġa dwar x'jirriżulta appena wieħed jirċiev il-ħajja eterna. U din il-ħajja eterna li tibqa' li hija indestruttibbli. Forsi nistgħu nirraġunaw li nkomplu ngħixu fil-ħajja antika ta' le, hija ħajja ġdida. Hija ħajja ta' kwalità ġdida. U allura dawk li jpossiedu l-ħajja eterna bil-merti ta' Kristu. Dawn huma maħluqa fih biex jagħmlu opri tajba, biex jobdu l-kmandamenti tal-Alla, biex jesprimu dik il-kwalità ta' ħajja moti għalilhom. Il-pasta mill-Ingilterra kwotalna Efesin 2, 8 u 9. Il-grazzi antom salvati permezz tal-fidu da mhux minn konfuskom huwa qotja minn Alla mhux mill-opri biex ħadd ma jiftaħar. Però mbagħad Pawlu immedjatament ikompli biex jgħid għax aħna ħidma tiegħu maħluqin fi Kristu Ġesu għall-opri tajba. U hemmhekk li għandna l-istampa sħiħa. Maħniex salvati bl-opri, però salvati għall-opri tajba. U dan huwa s-sabiħ tal-Vanġelu. Il-Vanġelu mhux biss bih nirċievu l-maħfra minn Alla, imma nirċievu wkoll tindif minn Alla. Tindif! Ġieli għaddejtu xi ġurnata u ma ħsiltux. U mortu tordu u l-għada fil-ħodu tqumu dak it-tallik ma'kom, jew forsi mbagħad tissugraw terġu ma taħħaslux għat-tieni ġurnata kif tibda tħossok. Dak il-ħmieġ. Il-ħmieġ idejqek. Il-ħmieġ imardek. Ġesu inaddafna bil-ħasil tal-ilma bil-kelma biex il-knisja tiegħu l-arusa tiegħu jagħmilha tidher qudiemu knisja glorjuża bla tikmixa, bla xejn minn dan, bla ebda makkja. Dan huwa l-għan Alla li jiġbor poplu safi għalih. Poplu li jkun imħejji għal glorja tal-ġenna u xvera. Ġesu jagħmilha ċara maħnis salvati għax nobdu xi ftit jew il-kmandamenti tal-Alla. Jekk inti tissalva bil-kmandamenti tobdihom perfettament. Mit nissil tiegħek, sal-aħħar nifsa ħajtek. Mingħajr ebda falliment. Mill-qalb, bis-sinċerità kollha, b'intenzjoni tajba. Illa ħadd ma jista' jagħmilha. Tixxib għalur Ġesu mi jista' jsalva. Vera? Ġesu qal dak li huwa impossibbli għal bnedmin huwa possibbli għal Alla. U allura Alla jagħmilha ċara, dan mhux xogħolkom. Jien is-Salvatur. Intom ir-reċipjenti tal-ħnina tiegħi. U appuntu Alla illi isibna kif aħna, però jaħodna fejn irridu. Ipoġġina fit-triq tal-qdusija. Nistgħu nissimpatizzaw ħafna mas-Salmista f'Salm 119 fejn jgħid kemm inħobba l-liġi tiegħek naħseb fuq għal-jum kollu. Il-Kristjan ta' veru iħobba l-liġi tagħha. Pawlu fir-Rumani jgħid jiena nitaxxaq fil-bniedem ġewwieni bil-liġi tagħha, naf li hija spiritwali, naf li hija tajba, naf li totta għalija. Il-Kristjan hekk jirraġuna. Meta jgħidulna ma salvat bil-grazza mela tista' tkompli min tifhem xejn, skużi. Min tifhem xejn. Alla ma jagħmilx xogħol nofs leħja biex niftehmu. Meta jsalvana kompletament. U dik is-salvazzjoni tibda tintwera
tintwera viżibilment fil-mod kif aħna nġibu ruħna. Kif jista' żagħżugħ iżomm triqtu safja billi ħares il-kelma tiegħek b'qalbi kollha fit-tixtek. Għal darb'oħra dinja l-ambizzjoni tal-Kristjan. B'qalbi kollha fit-tixtek tħallinix nitbiet mill-kmandamenti tiegħek. Flerf u l-grazzja tal-Alla, isimha ħadi. Flerf u fit-tieba tal-Alla. Dak li l-aktar jonoraħ u x'jonoraħ l-aktar? Li aħna nobduh perfettament. Li aħna nobduh onestament, minn ġurnata l-oħra. Dak l-aktar jonoraħ huwa korrispondenti għal dak li hu tal-aktar ġid għalina. Jidu nifhmu għadi. Il-meta Alla tagħna kmandamenti, ordnijiet, statuti, ordinanzi li aħna għandna osservaw. Dak ta' omna għal ġid tagħna. U meta aħna nobduhom inkunu l-aktar qegħdin nigglorifikawh. Forsi jista' jkun li hemm xi ħadd mhux konvint fl-aħħar mill-aħħar hemm x'Alla jew l-istorja dwar Ġesu Kristu jew dan li tkellimna dwar ħajja ta' dejjem, però nittakiljaw minn dal-aspett. Jekk jaqbad dal-aċċ aħna nafu illi x'imkien madwarna ħansibu l-ilma li jissodisfa dak l-aċċ. Jekk għandna stonku u minn hawn sija sagħtejn oħra, tliet oħra, jekk nibqgħu kif aħna minn ma daħlu xejn f'ħalqna, dak l-istonku jibda jipprotesta vera. Jekk hemm stonku jfisser li jeżisti l-ikel. Jekk jien għandi għajnejn ifisser li hemm affarijiet x'nara. Jekk jien għandi widnejn ifisser li hemm ħsejjes u l-ħna x'nisma' bihom. Meta jien nikkonsideri nnifsi, nispiċċa biex ngħid jekk jiena nirraġuna sewwa illi impossibbli m'hemmx ħajja wara l-mewt u m'hemmx ġudizzju wara l-mewt. Ġesu jitkellem dwar it-telfien ta' dejjem u l-ħajja ta' dejjem. Jekk qalbna tixxennaq għall-imħabba, kollha kemm aħna imxenqin għall-imħabba vera, ifisser illi dik l-imħabba, dik il-qalb tista' tkun sodisfatta. Tista' tkun sodisfatta, però kif qal C.S. Lewis, awtur Brittaniku. Jekk niskopri xewqa kbira fina, illi xejn f'din id-dinja ma jissodisfana, allura nibdew nirraġunaw illi qabli aħna maħluqa għal dinja oħra. Vera, fuq l-istess raġunament, veru, xejn fid-dinja ma jissodisfana. Jista' jissodisfaka l-ftit, tajjeb għandek iż-żagħżugħ li tiġemma l-flus biex jixtri karozza, appena xtara dik il-karozza ġimgħa wara, reġa' ġie mdejjaq bħal qabel. F'kollox. Xejn ma jissodisfa id-dinja huwa għaddini. Allura għandu raġun C.S. Lewis li jgħid illi nibdew nirraġunaw illi qabli aħna maħluqa għal dinja oħra. Għandek il-kwalifika għal ħajja eterna. Xi kwalifika hi? Hemm kwalifika waħda biss. Waħda biss. Illi taraf illi m'għandek ebda kwalifika. X'in taraf illi inti tallab, illi inti libes iċ-ċraret, illi inti maħmuġ qudiem Alla, illi inti m'intix denju, illi inti ma ħaqqiqx. Allura hemmhekk is-salib tal-Kalvarju. Kristu mislu fuq, mitfun, u xuxtat glorjosament minn bellimwiet, imbagħad taraf illi dik hija risposta. Hemm huwa r-rimedju. Sakemm għadek minn fuq bik innifsek, gburi, spiritualment arroganti, jew bħal Farizej tgħid mela aħna wkoll omjin, u Ġesu qal la darba nittejdu aħna naraw id-dnub tagħkom jibqa'. Idu narfu illi m'għandna ebda kwalifika. Il-kwalifika tagħna tinsab biss fl-iben tal-Alla. Ġwanni, l-ewwel ittra ta' Ġwanni kapitlu 5, vers 11. Din hija x-xhieda. Alla qed jagħti xhieda bħalli kieku qiegħed il-qorti u qed jgħidha solennamenti. Pubblikament, il-kulħadd din hija x-xhieda. Illi Alla tagħna il-ħajja eterna u din il-ħajja hi f'ibnu. F'ibnu.
imkien u f'ħadd iżjed. Min għandu liben għandu l-ħajja. Min m'għandux liben tal-Alla m'għandux l-ħajja. Amen.